Milquha b'mod pożittiv il-proposta tal-Prim Ministru Joseph Muscat biex l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u l-Parlament Ewropew isiru f'darba. Wasal xi żmien li nibdew nikkonsolidaw u ngħidu pereżempju li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli u tal-Parlament Ewropew isiru kollha f'daqqa biex bekk il-poplu Malti wawċi nifrankawlu l-ħin, nifrankaw il-flus u verament ma noqogħdux ngħidu lill-poplu fix-xejn. Huwa qal li l-poplu Malti qed jgħajja bl-elezzjonijiet kull sena, elezzjonijiet li qed isarfu f'ħafna nfiq ta' flus. Tkellimna man nies dwar x'jaħsbu minn din l-idea fejn spikka l-qbil bejn dak li qal il-Prim Ministru u l-opinjoni tal-elettorat. Naħseb li jaqbel u xifrankaw il-flus il-gvernu. Naħseb li tajba, tkun tmur darba, mhix ħajjar. Naqbel 100% magħha. L-ewwel waħda għall-kbar, għan-nies kbar. Ħafna skariċ u mhux kulħadd jifilħu. U mbagħad qal ukoll illi tifranka miljon lira. Li naqblu magħha wkoll. Jien naqbel 100%. 100%. Dak il-flus kollha li qed naħlu. Aħjar itihom il-ħadd ieħor, itihom il-foqra. Itihom 100% naqbel miegħek. L-istess. Qedija tajba. Iġi ssir illum qabel għada. Flus moħlija, flus moħlija fix-xejn. Tonqos iżjed il-politika. Tonqos iżjed il-politika kull sena, dil-biċċa xogħol ta' kull sena naħseb hi. Isir r-restaurar mhux tajjeb. Għala. L-ispejjeż u mhux ħafna spejjeż il-gvern. Ikun dak wieħed. Ilek tal-idea. L-ewwel nies naqbel għax ħafna ħesil għan-nies titqgħod tivvota waħda wara l-oħra u hekk tkun f'dik f'waħda u tgħid llum hekk u tnej wara xulxin għax ħafna tomaċċu mbagħad tal-affarijiet ta' Malta bil-flus tisir dawn l-affarijiet allura jkollu spiża f'waħda mhux ngħinu. Aħjar inqas konfiżjoni hu. Ma naqbilx ta' Għala. għax differenti hu. Administration wise forsi ikun inqas bħala spejjeż, naħseb kif dak il-lat, ikun idea tajba dak is-sens. Jiena toġobni hu, nifrankaw il-flus. Meta kienet jitkellem Għawdex, Muscat qal li l-pajjiż jonfoq mal-1,000,000 euro kull sena f'elezzjonijiet differenti, filwaqt li jemmen li n-nies iridu li l-politikanti jaħdmu u mhux jiffukaw fuq il-kampanji elettorali.